Mis-sena skolastika li ġejja l-istudenti mhux se jingħataw iżjed l-Smart Card. Minflok il-flus li kienu jintefgħu fiha se jmorru direttament fil-kont bankarju tal-istudenti. Ħabbar dan il-Ministru għax-Xogħol u l-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li l-Awditur Ġenerali sab nuqqasijiet fis-sistema tal-Smart Card. Kienu diversi nefqiet mhux marbuta mal-istudju, kif tispjega Romina Kuxkieri, iċ-Chairperson tal-Bord tal-Għotjiet tal-Manteniment. U sfortunatament bdejna naraw anke mir-rakkomandazzjonijiet li saru fl-istess rapport li s-sistema ftit jew xejn kienet qed titħaddem jew għall-inqas qed tħalli r-riżultat li kien xira u li kien maħsub oriġinarjament fit-twaqqif tagħha. Għaldaqstant ħassejna bżonn mill-ewwel li nindirizzaw il-problemi li kien qed ikollna anke biex kemm jista' jkun intejbu l-ħajja tal-istudent. Barra minn hekk, in-nefqa amministrattiva kull sena kienet ta' madwar 175,000 euro, flimkien ma' persentaġġ ta' kważi 2% fuq kull tranzazzjoni, spejjeż li issa se jinqataw għal kollox. Bis-sistema ġdida, l-istudent se jkun ukoll responsabilizzat. Aħna ħantuħ il-fiduċja sħiħa, ħantuħ aktar libertà kif jinvesti l-flus li aħna ser intuħ, se ntuhomlu fil-bidu meta l-iktar li għandu bżonn, ovvjament aħna konvinti bil-maturità tal-istudent. Permezz ta' din il-bidla se tkun eliminata wkoll il-problema li għadd ta' studenti kienu jaffaċċjaw minħabba li xiri minn ċertu ħwienet u online ma setax isir bl-Smart Card. Dwar possibilità ta' abbuż li l-Awditur Ġenerali kien innota kien iseħħ diġà bis-sistema tal-Smart Card, il-Ministru Bartolo wieġeb li għandu jsir iktar infurzar u tenna li tul is-snin kien hemm €900,000 li baqgħu qatt ma nġabru. Bħal pereżempju f'każi fejn studenti telqu mill-kors u ma raddewx il-flus lura. F'każ hekk fejn l-istudent jitlaq f'nofs is-sena se jkun mitlub irod lura l-flus ta' żmien li jkun falla. Il-Ministru sostna wkoll li l-maġġoranza tal-istudenti ma kinux jabbużaw mis-sistema u li issa l-istudent se jkun jista' jonfoq il-flus fejn l-aktar ikollu bżonn.